Fl-ewwel ta' Mejju se niċċelebraw kif jixraq Jum il-Ħaddiem, jum fejn inġeddu l-politika favur l-impjegati, l-imprendituri u l-istudenti politika li taħdem għal kulħadd. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'intervista li saritlu fuq Net FM fejn saq li din id-data tfakkar ukoll id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, deċiżjoni meħuda mill-poplu grazzi għal viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li għadna ingawdu minna sal-lum il-ġurnata. Din id-darba fl-ewwel ta' Mejju se nkun qegħdin niċċelebraw kif jixraq Jum il-Ħaddiem. Għandna wkoll numru ta' attivitajiet aħna li nħadnu il-valuri Ewropej, però qegħdin hemmhekk politika li taħdem għan-nies, politika li taħdem għall-ħaddiem, politika li taħdem għall-imprenditur, politika li taħdem għall-istudent, politika li taħdem għall-persuni li għandhom diffikultajiet differenti, politika li taħdem għal kulħadd. U spjega li fil-jiem li ġejjin se jiġu organizzati sensiela ta' attivitajiet bit-tema nagħtu s-saħħa lil ħaddiem li l-qofol tagħhom jintlaħaq fl-ewwel ta' Mejju b'attività tal-massa li se tieħu l-forma ta' protesta kontra l-fatt illi l-Gvern ta' Roberta Bela abbanduna lil ħaddiem. Dan il-partit illum huwa l-uniku partit illi jista' verament jgħid b'wiċċ minn quddiem li huwa l-partit illi jiddefendi id-drittijiet tal-ħaddiema. Li qiegħed hemm għall-ħaddiema. Ħaddieħor qiegħed hemm għal min jitħanżer. Ħaddieħor jagħżel lill-kbir. Ħaddieħor jagħżel lill-korrotti. Ħaddieħor jagħżel lill-kriminali. Ħaddieħor jagħżel lil min ikun qiegħed fi ftehim miegħu biex jispekula miegħu. Intant, meta kummenta dwar il-fatt li l-Prim Ministru Roberta Bela ma jrid jifta inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofia minkejja l-appelli ta' ommu Isabel, Bernard Gregg insista li din hija tema li tmur lilhom il-partiġaniżmu, insista li dawn huma ġenituri li jinsabu f'dulur kbir u li ma jixtiequx li ġenituri oħrajn jgħaddu mid-batija li għaddejjem minnhom. Bernard Gregg fakkar li dan ma kienx każ iżolat u staqsa għalfejn qabela qed jara li żgħir dubbien u lil tal-qalba jibqa' jiddefendihom. Dan fil-waqt li insista li mhux aċċettabbli li Prim Ministru jattakka lil membri tal-ġudikatura fil-waqt li staqsa x'inhu jagħmel il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa. Kap tal-Partit Nazzjonalista staqsaw ukoll għalfejn l-awtoritajiet mhux jagħtu każ lilhom dan iż-żagħżugħ. Din tixtieq inkjesta pubblika u għandha raġun għalfejn tixtieq għax trid tkun taf il-verità kollha. U aħna qed nibbekkjaw din it-talba ta' Jean Paul Sofia. Għaliex permezz ta' din l-inkjesta pubblika biss inkunu nafu il-verità kollha. Inkunu nafu fejn naqas l-istat. Inkunu nistgħu naraw u naċċertaw li ma jerġax isir dak li ġar. Li ma terġax tintilef ħajja oħra. U Roberta Bela jibqa' jirreżisti u nsaqsi għaliex qed tirreżisti. X'inhi jinkwitak? Lil min tiddefendi? X'taf? X'jafu fuqek? Ma nagħmlux mod li ma trix l-inkjesta pubblika biex tipproteġi lilek innifsek minn xi ħaġa hux. Fl-istess intervista, Bernard Gregg staqsa x'sar minn wara li ħarġu l-konklużjonijiet tar-rapport tal-inkjesta li sabet li Bernice Kassar inqatlet minħabba nuqqasijiet tal-istat u fakkar li kull persuna li issa qed issofri minn violenza domestika minkejja li rapportat lil pulizija tinsab fuq il-kuxjenza ta' Roberta Bela dan fil-waqt li insista li l-Gvern għadu mhux qed jagħti l-għodda neċessarji l-pulizija u l-qrati ta' pajjiżna. Fuq Net FM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella wkoll lill-Gvern sabiex jiftaħ kawża biex iġib l-400 miljun euro mid-deals fraudolenti ta' Vitals u Stuart lura u insista biex Roberta Bela ma jibqax dajjef u jipprova jirredikola bl-intelligenza tal-poplu.